Il-Partit Nazzjonalista jemmen f'din l-industrija u se nkunu qegħdin inkomplu ninvestu. Ekstqar il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta il-ħamis wara nofsinhar żar il-fira imtella minn Sigma, avveniment li fih ħaddu sehem bosta parteċipanti u kumpaniji minn madwar id-dinja kollha u li tisservi biex is-settur tal-gaming jissaħħaħ permezz ta' networking bejn kumpaniji li jinsabu Malta u anki lil mixtutna. Mal-wasla tiegħu Bernard Grech intlaqa mill-fundatur tas-Sigma Eman Police u kellu l-okkażjoni li jiltaqa' ma' wħud mill-kumpaniji li kienu qed jesebixxu s-servizzi tagħhom matul din il-fiera. Industrija li l-Partit Nazzjonalista wellet f'dan il-pajjiż għaliex dejjem emmen fuq setturi fl-ekonomija pilastri ekonomiċi ta' valur miżjud li jistgħu jġibu lejn pajjiżna allura iktar profit, iktar flus mingħajr ma jkun hemm piżijiet żejda fuq pajjiżna. Bernard Grech fakkar kif kien propju Gvern Nazzjonalista li wellet din l-industrija numru ta' snin ilu u qal li avvenimenti bħal dawn huma importanti ferm għal pajjiżna għax iservu bħala promozzjoni għal kapaċitajiet anki tal-ħaddiema Maltin. Bernard Grech tenna li l-Partit Nazzjonalista għandu viżjoni ċara għal pajjiżna, viżjoni li tabbaża fuq mudell ekonomiku li jagħti importanza lil kwalità ta' dawn is-setturi. Preżenti għal din iż-żjara flimkien ma' Bernard Grech kien hemm id-Deputat Nazzjonalista Jerome Caruana Cilja, is-Segretarju Ġenerali Michael Piccinino u s-Segretarju Internazzjonali tal-Partit Nazzjonalista Beppe Gallia.